Il-kap tal-Oppożizzjoni konferma l-leaks li kellu dwar ix-Shadow Cabinet li dan biex ħatru ma' 30 sija anke jekk għamel bidliet żgħar. Dan wara li beda jqumu ġlied u argumenti minn deputati li ma kinux kuntenti b'dak li kienet jeħdulhom u mbagħad biex jakkomodhom itihom xi ħaġa oħra. Fost l-ewlenin kien hemm Adrian Delija li tieħdlu l-portafol tas-saħħa iżda siġa li jkollu xi ħaġa oħra prestiġjuża u l-kap nazzjonalista kien kostret li jtieħ il-finanzi. Dan il-fatt żvelaħwa News qabel blik minn Dar Ċentrali. Jirriżulta li mbagħad feġlit ieħor għaliex qam Graham Benchini li tilef il-portafol tal-finanzi u drong biex jikkalma Burġ Taħ is-Soċjal. Id-Deputat Nazzjonalista Carola Collina ingħata l-portafol tal-Amministrazzjoni Pubblika fejn wara l-attakk li bdiet Grazzjella Tard Previ fuq il-ħaddiema Awċin Aquilina se jkun fuq il-ħaddiema tal-Gvern. Jerome Caruana Ġilja ħal-portafol tal-Ekonomija wara li ttanta biex jipprova jerġa' jieħu l-finanzi kif sema li tilfu Benchini. Bebe Fenek dan miżam il-portafol tiegħu ta' kelliem għall-affarijiet barranin fil-waqt li Bernard Gregg kien għata dak li żvelawa News jiġifieri l-infrastruttura. Stephen Spiteri ħal-portafol li kellu Delija ġifieri tas-saħħa fil-waqt li Justin Schembri kontra kull messaġġ li jingħata mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika biex ma jkunx shadow ta' qasam li jaħdem fih żamm l-edukazzjoni. Ander Inkarabot jidher li se jaċċetta biex ikun viċi kap tal-Partit tal-Affarijiet tal-Parlament, kariga li Alex Borg irid joħloq bħalma ilu li għandu il-Partit Laburista. U f'dan l-isfond li Karabot żamm dak kollu li kellu ġifieri l-intern u chairperson tal-Kumitat Parlamentari għall-Kontijiet Pubbliċi.